Adrian Delija mhuwiex kap umli. Hekk iddeskriva l-karattru tal-kap nazzjonalista Adrian Delija l-editorjal ta' The Times of Malta. L-editorjal qal li Delija jrid ikun umli kemm lejn il-vot li rebaħ kif ukoll lejn terz tal-kunsillieri li jew ivvutaw kontrih jew inkella ma vvutawlux. L-umiltà hija kwalità li mhux faċli tidher f'Adrian Delija kiteb l-editorjal tat-Times. Innutat li Adrian Delija għamel ħiltu kollha biex ma jitteħidx vot ta' fiduċja fit-tmexxija tiegħu. Dan anki jekk kien mistenni illi wara żewġ telfiet elettorali kbar jitlob vot ta' fiduċja. Ir-reżistenza tiegħu waslet biex jinħoloq aktar ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, iddikjara l-editorjal. Kiteb li t-test veru ta' Adrian Delija jibda issa u l-amministrazzjoni nazzjonalista trid tipprova tiddedika l-enerġija tagħha biex tagħmel riforma fil-Partit Nazzjonalista. Irid ikollna oppożizzjoni effettiva u li tiffunzjona sew, iddikjara l-editorjal. Issa li Adrian Delija rebaħ il-vot ta' fiduċja għat-Times dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista irid iħejji għas-suċċessur tiegħu. Dan għaliex, skont The Times, il-Partit Nazzjonalista mhux faċli jirbaħ b'Adrian Delija. Sostniet li jrid jifhem illi ħadd huwa akbar mill-partit u xogħlu huwa li jgħin lil partit jgħaddi minn din it-tranzizzjoni mingħajr inkwiet, iddikjara l-editorjal. Żied li Delija jrid jipprova jaqgħad lill-partit, jaċċetta l-kritika li ssirlu, inaddaf lill-partit minn dawk li sejjaħ bħala elementi arroganti fih u fuq kollox jevita milli jġib l-interessi tiegħu qabel dawk tal-Partit Nazzjonalista. Qal li għandu lieħu l-partit taċ-ċentru u ma jkomplix bil-politika populista tal-lemin estrem. Fuq kollox saħaq li mingħajr umiltà vera min-naħa taż-żewġ fazzjonijiet, il-partit se jkompli jitkisser biċċiet. Jekk in-nies ma jinbidlux, xejn mhux se jinbidel fil-Partit Nazzjonalista. Temm l-editorjal ta' The Times. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.